Wara s-suċċess tas-sena l-oħra fuq il-faċċatta tal-Palazz tal-President fil-Belt Valletta qed titella Projezzjoni tal-Milied. Din hija mtella minn 40 student fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fil-MCAST b'kollaborazzjoni ma' Valletta 2018. Din is-sena l-istorja tal-projezzjoni toħodna fil-fabbrika ta' Santa Claus. Is-seba' nani tiegħu li jaħdmu l-ġugarelli għall-Milied jaħdmu fuq esperimenti li ma jmurx kif mistenni. Dan iwassal biex lejliet il-Milied waħda minnha tħallat il-kimiċi l-ġodda tagħha u dan joħloq diżastru. Fost dan id-diżastru l-ġugarelli kollha jieħdu l-ħajja. L-idea kienet ta' Chris Xikluna, wieħed mill-istudenti tal-MCAST, li flimkien ma' sħabu komplew jiftħu fuq it-tema magħżula. Jien nagħmlu xi ħaġa differenti, projections saru ħafna issa u Malta u kienu tajbin ħafna. U jiena li rrid li barra li jkollna viżwal sabiħ, rrid xtaqt nagħti raġuni għal xi hemm dak il-viżwal. Allura ħriġ din l-istorja li hija storja sempliċi mhix ikkomplikata iżda tagħti sens għal dak kollu li qed jiġri fil-projection. Il-proġett da maddej madwar 6 ġimgħat u wara x-xogħol kollu li wettqu l-istudenti ħareġ riżultat li jagħmilhom sodisfatti. Għalina tfisser ħafna l-ewwel li naraw ix-xogħol tagħna li qiegħed jidher fuq il-palazz għal-nies kollha, ġifieri xi ħaġa li nieħdu gost biha wkoll, nispera li tintoġbod min-nies. Il-proġett serva wkoll ta' sodisfazzjon għall-allima. Jaħdmu f'ambitu qisha production u fl-istess ħin tagħtihom opportunità biex juru x-xogħlijiet tagħhom mal-Malta kollha. Iċ-Chairman ta' Valletta 2018, Jason Mikallef, sostna li l-fondazzjoni se tkompli taħdem biex pajjiżna jkollu iżjed proġetti ta' din ix-xorta. Qegħdin nesponu l-ħiliet ta' dawn iż-żgħażagħ li hemm fil-Kulleġġ tal-MCAST f'Tarġa Keb naħseb huwa xogħol importanti ħafna illi l-Fondazzjoni Valletta 2018 hija kommessa li tagħmel li tkompli tagħmel u għaliex qegħdin hemmhekk ukoll mhux biss biex niċċelebraw dal-vjaġġ l-2018 imma biex nagħtu opportunitajiet lil ħiliet diġà li jeżistu imma nkomplu nkattruhom biex għadha pitada jkollna ħafna iktar artisti f'Malta milli jeżistu llum. Il-projezzjoni ġiet imniedija 3 filgħaxija mill-President ta' Malta Marie-Louise Colejro Preka. Fil-waqt li ferħet lill-istudenti, il-President sostniet li l-Belt Valletta tisboq bliet oħra fid-dinja, fil-waqt li dawn il-proġetti jkomplu jsebħu lil din il-belt. Sa lejliet l-ewwel tas-sena, il-projezzjoni se tkompli titrasforma l-faċċata tal-Palazz tal-President kull siegħa bejn il-5:30 u l-10:30 ta' filgħaxija.